Merħba tfal nilqakom. Il-ktib li se naqraw illum jismu Il-Mawra tiegħi fl-ispazju. U huwa miktub minn Beppe Caruana, mejjun minn Olivia Gallia Sejkel u illustrat minn Nasim Darduri. Ejjew l-ewwel naqraw il-ħarsetta. Giusy huwa tifel bl-awtiżmu li għandu xewqa, dik li jmur fl-ispazju. Fl-aħħar tasal il-mawra tiegħu fl-ispazju. Fl-ispazju jiskopri li huwa bla limitazzjonijiet u jixtieq li fid-dinja s-sitwazzjoni titjib. Ejjew naqraw il-ktieb flimkien. Kapitlu wieħed jismu is-sitwazzjoni preżenti. Jiena Giusy għandi 8 snin. Jien bħal tfal oħrajn imma differenti għax għandi l-awtiżmu. L-awtiżmu hija kundizzjoni xejn faċli. Dak li jidher faċli għat-tfal oħrajn għalija huwa pjuttost diffiċli. Xejn ma jiġini ħarir. Il-kitbi jibsa għalija u l-attività fiżika wisqa aktar. Biex taqqad għandi wkoll diffikultà biex nitkellem. U għalhekk ħafna nies jaħsbu li ma nifhimx. Jien immur l-iskola u bħal sħabi nħobb nitgħallem. Uħud minn sħabi jgħinuni u jilagħbu miegħi imma hemm oħrajn li jitqu bija. Dawn tal-aħħar ma jifhmux li l-imġiba tiegħi bħal li ngħajjed jew inċabċab ma nistax nikkontrolla. Min jaf kemm klabt biex inkun bħalhom. Moħħi jkollu momenti tajbin u oħrajn ħżiena. Fil-momenti tajbin nitgħallem malajr u niftakar ħafna. Fil-momenti korroħ ma nkunx nafx qed jiġri. Għandi xewqa u din hija li mmur fl-ispazju. Hemmhekk hemm il-ħemda. M'hemm bżonn nitkellem u l-movimenti fiżiċi tiegħi żgur li kollha jkunu tajbin. Kapitlu 2 jismu mmur fl-ispazju. Illum xejn ma kienet ġurnata tajba. Meta mort l-iskola sibt li l-LSC ma kienx ġiet. Ħassejtni mitlufa xija tifhimni. Kont ma LSCs oħrajn imma mhux kollha jifhmuni. Xorta ħadd xi ftit gost għax labt ma' sħabi. Kelli 700 sena biex tispiċċa l-iskola. Passoltu ommi ġiet l-iskola lija. Meta rajt lil ommi ħdejn il-bib tal-iskola ħassejtni ħieles. Tlaqna lejn il-karozza, tħallna u ommi bdiet issuq. Waqt li konna fil-karozza jien qed lil ommi irrid imur fl-ispazju. Imma ommi semmet spazju biss. Din hija l-problema tiegħi. Inkun irrid ngħid ħafna kliem imma toħroġ waħda biss. Dan moħħi jitħaq bija. Għandi ħafna ħsibijiet imma ftit jinstemaw. Ommi dlonk wiġbitni. F'dan il-pajjiż hawn nuqqas ta' spazju bini kullimkien u lanqas dik tara ftit għalieqi. Imma jien mhux fuq dak l-ispazju kont qed nitkellem. Ħarist mit-tieqa tal-karozza lejn is-sema. Is-sema kien kaħlani u bejni u bejn ruħi qed. Min hawn jien? Min hawn jew minn hemm jien immur fl-ispazju. Kapitlu 3 jismu il-vjaġġ. Dakinhar mort norqod determinat li mmur fl-ispazju. Din kienet xi ħaġa li konti li nixtieq nagħmel. Ma kienx ċewqa fiera ma taħilsin minn dak kollu li jdejjaqni. Għalaqt għajnejja u rqatt. Ma kienx raqda tas-soltu. Kollox kien jidher differenti. Ħassejtni neħfif u f'daqqa waħda bdejt tiela bil-mod il fuq. Qabadni ftit biża' ma malajr telaq. Wara kollox dan kien dak kollu li dejjem rid nagħmel. Bdejt inħossni ċerta pressjoni ma' ġismi kollu li serħitni u kalmatni. Kemm illi ngħid sibt ruħi fl-isħab. L-isħab beda jmellisni bħat-tajjar. Xi żmiel kien hawn. Issa bdejt inħoss ċertu ferħ fija. Komplejt tiela aktar il fuq. Ġismi kompla jeħfif aktar. Xejn ma baqa' jillimitani. Daqqa waħda waqgħet ħemda totali u sibt ruħi fl-ispazju. Fl-aħħar kont wasalt. Kapitlu 4 jismu fl-ispazju. Kont ilni nistenna din il-mawra. Kont ħerqan u eċitat. Kollox kien kif immaġinajt. Kien hawn iskiet ftit dawl u spazju kemm trid.
Ħassejtni ħaġa waħda mal-univers. Kull xkien li kelli mar. Stajt ngħajjed u nċabċab u ħadd ma jħares lejja. Ma kienx hemm bżonn kliem imma ħsibijiet biss. Xejn ma kien idejjaqni. Storbju ħsejjes u daw li tebteb ma kienx hemm. Ħassejtni tajjeb daqs l-aqwa atleta. Ħarist l-isfel u l-maħt id-dinja. Kollox kien l-istess. Ġens frenat tħaħen kull imkien, bini bla waqfin, ibħra maħmuġin u n-nies bla ħeġġa xejn. Ma stajtx ma nibkix, xtaq dan kollu jispiċċa. Imbagħad il-maħt li l-om tfittixni u tajjatli. Deret inkwetata. Malajr ċemplet li l-missieri u l-nannu Toni. Ma stajtx nħallija f'dak l-istat u rħejtilha lura lejn id-dar. U kapitlu 5 jismu lura d-dar. Ġużi, minn hemm bdiet tajjat lill-mama. Ftaħt għajnejja u ndunajt li kont wasalt. Ommi qalet li aħjar tqum. Qomt u mort infittex l-uniformi tal-iskola ma sibtix. Stramba kienet il-biċċa x'ġakinhar suppost kelli l-iskola. Il-mama qalet li kellha aħbar xejn sabiħa li għal xi ġimgħat ma kienx ser ikollna skola. Qalt li, Ġużi, hawn virus li jismu korona u minħabba fek l-awtoritajiet qalulna biex nibqgħu id-dar. Tnikkiet bil-bosta. Ma stajtx naraw nilab ma' sħabi tal-klassi. Bżajt li setgħu jimirdu jmutu n-nies. Minħabba dan il-virus kellhom isaħħu bosta tibdiliet. Daħlu fis-seħħ restrizzjonijiet. Mbagħad ftakart meta kont fl-ispazju dak li rajt iseħħ lid-dinja. Tajt dan il-virus seta' jġib serħan fid-dinja. Żgur li bis-saħħa tal-virus u dak li ġab miegħu, in-nies tista' tifhem aktar il-ħajja ta' persuni bl-awtiżmu. Ħajja li hija mimlija bil-limitazzjonijiet ta' x'nagħmlu fejn immorru. Imma wkoll bdejt ngħid lili nnifsi. Issa l-ispazju ġie fid-dinja, daqskemm hawn ħemda u kalma madwarna. U fl-aħħar naraw il-qawsalla li kienu jipinġu tant nies fi żmien il-korona. Mela tfal, nispera li jogħġobkom il-ktieb. Issa flimkien ħanamlu xi craft. U ħanamlu propju il-qawsalla, ħanamlu bookmark tal-qawsalla li ħad tiġi xi ħaġa hekk. Mela kull m'għandna bżonn biċċa kartonċina kulur li tridu, kuluri ta' stikek tal-qawsalla, l-aħjar li jkunu aħmar, oranġu, isfar, aħdar, blu u vjola. Ħajkunu eżatt bħal kuluri tal-qawsalla u nżommuhom f'dik l-ordni jekk jista' jkun. Għandna bżonn ukoll kollha, imqas, biċċa kartonċina bajda u lapis. L-ewwel ħaġa li ħanamlu ħanaqbdu l-kartonċina bajda u fuqha npenġu sħaba. Imbagħad ħanaqbdu l-imqas u ħanaqtawha l-isħaba. Dejjem meta nużaw imqas noqogħdu attenti u nitolbu l-għajnuna tal-ġenituri tagħna. Il-biċċa li jmiss hija sempliċi, kemm naqbdu l-kartonċina li jkollna kulur li rridu, nagħmlu l-istikek f'ordni mela aħmar, oranġo, isfar, aħdar, blu u vjola. U mbagħad naqtaw iż-żejjed li jkollna mill-kartonċina. U mbagħad sempliċiment nerġgħu nqedduhom f'dik l-ordni. Naqbdu l-kollha u nwaħħlu kemm istikek u kemm isħaba u l-bookmark tagħna tkun lesta.
Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li ġbitkom din l-istorja. Inselmilkom u narakom darb'oħra.